kellna laqgħa oħra organizzata mill-Laqgħa Penzjonanti tal-GWU kienet waħda mill-iktar li attendew nies, kienet indirizzata mill-Aġent Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa, Dr. Chris Fern, fej ta' mhux biss x'sar sissa imma ta' wkoll viżjoni ta' se jagħmel il-Gvern fil-qasam tas-saħħa. Dan huwa suġġett li ħafna anzjani jkunu għaċċana l-informazzjoni li jiġi, fil-fatt wara jkun hemm tim ukoll mill-Ministeru biex jindirizza l-ilmenti li jkunu dawk personali għalihom biex jaraw il-ħtiġijiet tagħhom u kontinwament Laqgħa Penzjonanti torganizza dawn il-laqgħat biex dejjem tkun viċin il-pensjonant, mhux biss billi norganizzaw l-attivitajiet imma fil-ħajja ta' kuljum ta' kull pensjonant li huwa membru tal-Laqgħa li jiġu hawnhekk biex jisimgħu il-viżjoni tal-Gvern u biex jindirizzaw l-elementi tagħhom. U dak huwa finalment wieħed mir-ruoli tal-GWU li tkun katina bejn il-Gvern u l-membri u l-Laqgħa tagħha biex nresquhom flimkien nkunu interlokaturi għad-diskussjoni biex intejbu fejn hemm il-ħtieġa tas-servizz tas-saħħa.